94% tal-Maltin li wieġbu stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea, magħruf bħala l-Eurobarometer, qalu li huma kuntenti b'ħajjithom. Kienu iċ-ċittadini tad-Danimarka, l-Irlanda, l-Olanda u l-Iżvezja li kellhom rata ogħla minn Malta. Iktar minn hekk anke jekk ħafna huma kuntenti bil-livell ta' ħajja tagħhom, 41% saħansitra jbassru li se tmur għall-aħjar fi żmien li ġej, fejn 6% biss qalu li s-sitwazzjoni tista' tmur għall-agħar. U żgur li f'dan kollu tilab l-irwol il-qagħda finanzjarja tal-familja, għax kif jgħidu bla flus la tanqas u laqqas tbus. 82% tal-Maltin qalu li l-qagħda finanzjarja tal-familja tagħhom hi waħda tajba, u l-Eurobarometer jgħid li l-previżjonijiet għall ġej huma iktar pożittivi, fejn filwaqt li ħafna jemmnu li se jibqgħu fl-istess pożizzjoni tajba, kwart tal-Maltin qed jarawha saħansitra titjib. 67% tal-Maltin qalu wkoll li s-sitwazzjoni tal-impjieg tagħhom hi waħda tajba, b'7% biss jgħidu li mhijiex. 81% tal-Maltin, jiġifieri 8 minn kull 10, jemmnu li l-ekonomija ta' pajjiżna sejra tajjeb. Il-maġġoranza tal-Maltin jemmnu wkoll li f'pajjiżna huwa s-settur privat li qed joħloq l-impjiegi, twemmin li wara kollox hu konfermat mill-istatistika.